Dawn huma l-aħħar ftit passi ta' dan kienu Annabel Gawci, illi għamlu mixja ta' 85 km miċ-Ċirkewwa sa Birżebbuġa u lura sal-Mellieħa. Din l-isfida nġabru aktar minn 3,200 euro bris il-Fondazzjoni Puttino Cares. One News ħal-kummenti tal-koppja Gawci, illi spjegawna dwar din l-ewwel esperjenza tagħhom illi qasmu Malta darbtejn bil-mixi. Bdejnija mis-satejn ta' filgħodu u spiċċajna wasalna l-Mellieħa fin-nofsija. Inna dej minn Novembru issa bit-training niġru nħobbuh l-sport, speċi iktar inkoraġġina li nagħmlu din il-mixja. U speċi b'sodisfazzjon li qed niġbru għal Puttino iktar speċi. Mill-aħħar passi ta' dan il-vjaġġ, Annabel spjegat kif mallirat in-nies miġbura fil-pjazza tal-Mellieħa ħasset taħlita ta' emozzjonijiet. Eċċitament kbir, tħass li hemm il-Mellieħa l-pjazza tistennewk. Kulħadd jibgħatilna jarawk fi triq doqqulek il-ħorna x'kienu jafu tru Facebook speċi se nagħmlu. Allura tħossok iktar l-enerġija bdiet iktar ġejja fl-aħħar. Din il-mixja kienet il-qofol ta' sensiela ta' attivitajiet li saru matul din il-ġimgħa waqt il-11 edizzjoni tal-Maratona Sportiva organizzata mis-Soċjetà Filarmonika La Vittorja tal-Mellieħa bris il-Fondazzjoni Puttino Cares. Tul din il-ġimgħa, wieħed kellu l-opportunità li jipparteċipa f'diversi attivitajiet sportivi filwaqt li tellet esibizzjoni tal-arti minn 13 artist Mellieħi. Dawn il-pitturi kienu għal-bejħ, bil-parti l-kbira ta' dħul tagħhom marru wkoll bris il-Fondazzjoni Puttino Cares. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.